l-Energy and Water Agency l-affarijiet kollha li qegħdin niddiskutu waqt il-programm u kif ukoll qegħdin nippruvaw waqt il-programm ġabritom f'kampanja waħda li jgħidula Water Be the Change. Tista' tispjegalna ftit Neil x'inhi l-kampanja? L-iskarsezza ta' riżorsa naturali tal-ilma f'pajjiżna x'pruna l-Aġenzija l-Enerġija u l-ilma biex tniedi din il-kampanja Water Be the Change jew ilma ibda minnek bil-Malti. Din il-kampanja mifruxa fuq 3 snin għandha l-għal li twassal fost il-pubbliku Malti u għawċi iktar għarfin u aktar kuxjenza dwar l-użu tal-ilma. Apparti minnek, apparti li hija kampanja edukattiva, hija waħda innovattiva, għax qed tagħti lill-pubbliku Malti u għawċi kollu kull residenza f'Malta u għawdex għodda biex b'mod konkret tnaqqas il-konsum tal-ilma fil-residenzi rispettivi. Għandkom għandkom sit ukoll fejn jistgħu jitlu n-nies biex jitgħallmu kif għandhom jieħdu ħsieb l-ilma forsi mat-tfal tagħhom jew anke l-pubbliku ġenerali. Mhux hekk. Ekku kif qed aktar qabel din il-kampanja waħda edukattiva u s-sit ilma.org.mt jew inkella water.org.mt li huma l-istess sit b'żewġ lingwi differenti fuq dawn is-siti wieħed jista' jsib edukazzjoni, jista' jsib diversi informazzjoni biex ikun jeduka aktar lilu n-nifsu kif għandu juża l-ilma fid-dar. Apparti l-għodu li qed nofru biex tnaqqas il-konsum fid-dar tiegħek, wieħed b'mod innovattiv jista' jara kif jista' jnaqqas il-konsum bi ftit bidla fil-kultura, bi ftit affarijiet żgħar kull wieħed waħda minnha jista' jwassal biex pajjiżna inaqqas il-konsum tal-ilma u għalhekk inaqqas anke wkoll l-użu tal-ilma tal-pjan u apparti minn hekk jekk wieħed inaqqas il-konsum tal-ilma tiegħu fid-dar tiegħu jkun qed inaqqas il-kontijiet tiegħu wkoll. Apparti minn hekk l-informazzjoni fuq dan is-sit wieħed kif jista' jnaqqas l-ilma fid-dar tiegħu. Kif wieħed jista' jnaqqas il-konsum tal-ilma wkoll fl-uffiċċju tiegħu fuq il-post tax-xogħol u kif ukoll fl-użu agrikolu.